Il-kisbiet ta' dan il-pajjiż huma l-kisbiet tagħkom, dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'attività oħra politika f'Ħalluqa waqt li reaġixxa għal dak li kien imħabbar l-erba' filgħodu fejn fl-ewwel 3 xhur tas-sena Malta esperjenzat kabbir ekonomiku fenomenali. Quddiem folla mill-isbaħ il-Prim Ministru spjega li dawn ir-riżultati sbieħ huma grazzi għas-saħħa ta' dan il-pajjiż u frott il-bżulija tal-Maltin u l-Awċin. Aħna kbirna 12 darba aktar minn kemm kibru il-pajjiżi Ewropej ta' madwarna. Dik hija s-saħħa tal-pajjiż tagħna. Dik hija s-saħħa tagħkom. Dak huwa r-riżultat tal-bżulija tagħkom. U x'ma tkunx gburi li tkun il-Prim Ministru ta' Malta. Erġajna għal darb'oħra rnexxielna nkunu l-aqwa fl-Ewropa. Hawn Dr. Abela qal li tkabbir ekonomiku mhux il-wasla ta' xi ħaġa iżda l-punt ta' tluq biex il-Gvern jinvesti iżjed fl-infrastruttura, fis-saħħa, fl-edukazzjoni u fuq kollox fil-poplu Malti nnifsu. Il-Prim Ministru spjega li dawn ir-riżultati qed jaslu minkejja li diversi pajjiżi madwar id-dinja qed jiffaċċjaw kriżijiet kbar. Iżda pajjiżna bil-maqlub se jibqa' miex il-qudiem għax għandu pjan ċar ta' 1000 proposta li se jsiru 1000 kisba. Il-Prim Ministru sostna li l-establishment li għadu jemmen li għandu xi dritt divin għal poter qatt ma fehem li l-poplu jiddeċiedi dak li jsir f'pajjiżna. Saħaq li quddiem dan kollu u l-poplu Malti wawċ li jiddeċiedi dak li jrid isir f'pajjiżna. Il-Prim Ministru Robert Abela temm din l-attività b'messaġġ b'saħħtu biex bil-vot ta' 8 ta' Ġunju li ġej il-poplu jiddeċiedi jekk irid Ewropa ta' paċi jew Ewropa ta' gwerra, jekk irid lokalitajiet b'kunsilli li jimbuttaw pjani favur ir-residenti jew kunsilli li jimbuttaw biss l-aġenda tagħhom. Għalhekk temm jgħid li hu l-poplu li għandu s-saħħa li jiddeċiedi wkoll jekk nibqgħux mixjin il-qudiem jew inkella nreġġawx l-alloġġ lura kif irid il-Partit Nazzjonalista. Saqsikom lil dawn tridu intom, jew tridu tkunu miegħi, jew tridu tkunu miegħi għall-moviment tagħkom, jew tridu tkunu miegħi għal Għawdex u għal Malta. Jien qatt ma bżajt inkun hemm għalikom, issa għandi bżonn l-għajnuna tagħkom. Għatu mill-ġdid sinjal ċar li intom sovrani. Għatu mill-ġdid sinjal tal-qawwa tal-moviment tagħna. Is-saħħa fidejkom, is-saħħa lill-Luqin, is-saħħa lill-Awċin u s-saħħa lill-Maltin.